Nenu Paċ l-anzjan ta' 63 sena li ilu 5 tiem nieqes instab il-ħadd fil-għaxija qawwi u sħiħ f'Ħażebbuġ. Paċ li jgħix rendi kien irrapportat nieqes fl-14 ta' Awwissu meta l-aħħar il-lider kien ġurnata qabel għal-ħabta ta' nofsija ta' wara nofsinhar fi Rendi. Fil-jiem li għaddew ibn l-anzjan David Paċ stqari li missieru x'aktarx ma rifittex il-ħallelin illi daħlu fl-għalqa tiegħu f'Ħallxluq fil-limiti ta' Siġġiewi. Ftit minuti biss wara illi instab miexi fit-triq bejn Ħażebbuġ u Rabat il-ħadd fil-għaxija, One News tkellem ma' Nenu Paċ. Din isiru ġustizzi miegħi, manka fil-qorti sa tneħħew kienet tneħħet kawża u kellha niġġieled għaliha u lili l-kawża daħlu bieli mal-kompilazzjoni illi l-kompilazzjoni saret fuq dritti għaj għax kien qabad u bena fuq ħwejġi. Ilek 5 tiem imma nieqes, x'għamel f'daw il-5 tiem? Inkwetaw ħafna l-familja tiegħek, it-tifel inkweta ħafna? Iddu l-lemmu law. Qed ma' ħafna nies. Ma ġara xejn partikolari. Ma nafx hekk smajtx l-appell li jagħmel anke tifel fil-gazzetti. Le. Ma kontx taf li qed ifittxuk? Le. Ma kontx naf. Ma l-importanti li għad qawwi u sħiħ issa. Qawwi u sħiħ. Ma li ġriet l-aħbar fuq il-post marru kemm il-pulizija kif ukoll raba ta' Nenu fosthom ibnu David u s-sieħba tiegħu Martes. Jirrakkontaw dan il-mument ta' ferħ ma li saru jafu illi Nenu instab qawwi u sħiħ. Tant ħafna. Biss li nixtieq li l-inġustizzji li saru jitranġaw. Għax ma naħsibx li aħna vittma ta' ħafna affarijiet u nibqgħu mbagħtu. Għax ħafna mill-affarijiet li saru ħabba dal-affarijiet. Inti kont inkwetat li missirek seta faċċja lil dawk forsi dawk li jaħsbu ħsibtu li daħlu fil-proprjetà tiegħu issa dak li ħsibtu ma ġarax għaliex missirek qiegħed qawwi u sħiħ. Il-ħsieb li għaddik imma li seta jiffaċċjhom nislet ċertu biża' fik. Ejju, nislet. Nħoss li fimni kellu jgħid lili għal dal-affarijiet kelli mmur miegħu. U kif instab? Kif sejtu tafu? Sabu ħabib tiegħi ċertu Andrew. Instab hawnhekk u ċempel lili mill-ewwel. L-ewwel reazzjoni tagħkom meta rajtuh? Ferħ kbir ġenninna mill-ewwel, badna triq u tlaqna mill-ewwel. Ferħan illi sibnieħu, ilna 5 tiem inkwitati. 5 tiem laqqas norqdu xejn. Xejn marqadna. Ejja tsewwa ħnajtek. Ejwa, ma di tas-serqa. Tagħtu ġewwa sewwa. Tagħtu ġewwa ħafna. Għax kull darba li jkun hemm xi ħaġa. Iva, dik li dejqitu ħafna. Minkejja l-biża' li Nenu seta' mar u affronta lil ħallelin u nstab għall-ħabta tas-6:30 ta' filgħaxija. Minkejja li rrifjuta li jmur għall-kura medika, Nenu xorta waħda kellu jaċċetta li jmur mal-pulizija l-ewwel iċ-ċentru tas-saħħa u wara id-depo tal-pulizija sabiex hemmhekk jiġi mitkellem dwar x'għamel f'dawn l-aħħar 5 tiem illi kien ilu nieqes.